Investiment ta' €100,000 wassal biex issa l-komunità ta' Ħalluqa tista' tgawdi bandli ġdid attrezzat b'outdoor gym bl-isem Misra iż-żgħażagħ. Proġett li huwa wieħed mill-ewwel proġetti li sar permezz tal-fond ta' €1,000,000 tal-fond kapitali li tniedam mill-Gvern. Sal-aħħar tas-sena d-dieħla se jsiru ma' 30 proġett simili f'komunitajiet differenti kif stqarr is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Stefan Bontempo. Dan il-Gvern irid kunsilli lokali li jkunu qrib in-nies u komunitajiet b'saħħithom. Waqt li kienet jitkellem ma' tfal tal-iskola primarja ta' Ħalluqa li wkoll kienu preżenti għal ftuħ ta' dan il-bandli, Bontempo saħaq fuq l-importanza li tfal jiffrekwentaw postijiet miftuħa fil-ħin liberu tagħhom u ma jgħaddux ammont twil bil-qiegħda ġewwa. Minħa tiegħu il-membru parlamentari Silvio Xkembri li kien il-project leader ta' diversi proġetti f'Ħalluqa awgura li l-Gvern ikompli investi fiktar postijiet ġo lokalitajiet differenti fejn persuni ta' kull età jistgħu jgħaddu l-ħin ta' mistrieħ tagħhom. Xi ħaġa sostna li jkompli juri kemm il-Gvern huwa qrib tal-polz tan-nies u jinvesti biex il-kwalità ta' ħajja f'pajjiżna titjib minn kull aspett.